Siġar maqluwajn, karozzi inġarru, basements li spiċċaw marqa kienu momenti ta' paniku. Ex-Armanet News Andre Bonello Malti li jgħixu jaħdem f'Abu Dhabi, il-kapitali tal-Emirati u waħda mill-arżoni li ntlaqtet mill-maltemp estrem ta' din il-ġimgħa. Tarat it-toroq telajn bl-ilma u l-karozza fejn qed timxi kelli karozza kbira li tibda tara l-ilma u titlef il-kontroll ftit tal-karozza tiegħek tibża ftit tippanikja u tgħid ħanamel. Il-maltempata li ħakmet l-Emirati Arab Magħquda u ż-żona kollha tal-Golf Arbi ħarbtet il-ħajja ta' miljuni ta' persuni. Andre Bonello spjegalna li l-maltempata damet kważi 20 sija kontinwa bl-ilma u r-rieħ ikaxkru kollox, tant illi imwejjed siġġijiet u sansitra barbecues spiċċaw itiru ma' kullimkien. Jekk tagħmel ammont ta' xita f'sena hawnhekk ġurnata għamlet id-doppju li tagħmel f'sena. Fil-fatt fanqas minn 24 sija fl-Emirati niżlet rekord ta' 254 mm ta' xita. Fl-aħħar ħinijiet l-awtoritajiet lokali bis-sem tal-forzi tal-ordni kienu għaddejjin b'ħidma ta' tindif minħabba l-ħsara kbira li l-maltemp għamel li residenzi, blokkok ta' appartamenti u negozji kummerċjali. Il-ħamis reġgħu bdew joperaw l-ajruporti fir-reġjun fosthom dak ta' Dubai għalkemm l-iskeda ta' titjiriet għadha kompletament imħarbta. Fil-jum ta' qabel kienu tħassru mal-400 titjira. Dan l-arar ħalla 20 vittma fl-Oman u persuna illi tilfet ħajjitha fl-Emirati Arab Magħquda.